Ta' kuljum membru volontiera mis-soċjetà tas-Salib l-Aħmar iwettqu ħidma sfiqa biex iħarsu s-sigurtà tal-għawwiema u dawk li jkunu fuq id-dgħajjes. Fix-xhur tas-sajf meta n-nies jikkonkorru aktar għall-baħar, id-domanda l-assistenza medika li toffri din is-soċjetà f'bosta bajjiet madwar il-pajjiż tiżdied. Taħt xemx taq li l-ankru f'baħar kemm xejn imqalleb, Crew ta' One News ħareġ fuq dingi ta' salvataġġ isegwi l-ħidma li titwettaq mill-membri tas-soċjetà biex jipprevjenu inċidenti li jistgħu jseħħu il-barra miż-żona tal-hawn. Propju ninsab fuq id-dingi tas-salvataġġ tas-Soċjetà Maltija Salib l-Aħmar fejn One News bħalissa qed isegwi l-ħidma li jwettqu l-membri tagħha ta' kuljum fuq l-ibħra u l-bajjiet Maltin. Ħidma xejn faċli jekk kif ta' kuljum ta' kull sena anke meta jitlu x-xhur sħan tas-sajf, il-membri tagħha jħabtu wiċċhom u anke jkunu preżenti għal bosta inċidenti li xi kultant ikunu żgħar u oħrajn serji li anke wara sforz kbir jista' jwassal anke sabiex persuna titlef ħajjitha. Fuq il-baħar intervistajna lil Sam Bilem, kaptan mas-soċjetà tas-Salib l-Aħmar, li spjega kif kull sajf qed jaraw iktar inċidenti f'rodzieta ta' nies li joħorġu bid-dgħajjes u l-jet skis. This summer is jet ski accidents, so we've already had two in the last couple of weeks, and unfortunately it's not good a boat and a jet ski. It doesn't fend very well. We also had recently a jet ski go into a reef, and unfortunately the person was very badly injured, but luckily we were there to help, and we done everything we could with Transport Malta and AFM. Fl-isfond tal-intervista nstemet fuq ir-radju nawtiku l-kelma Mayday, proċedura li tintuża biex tindika li fuq il-baħar hemm persuna jew persuni li sabu ruhom fi stat ta' emerġenza. Mill-għadira l-kaptan ta' dingi Tlong qabad id-direzzjoni lejn inħawi tal-qawra fejn deret daħna sewda fuq il-baħar. F'tafra ben f'Buġibba dajsa splodiet waqt li kien hemm 4 min-nies u kelb fuqha. Il-persuni li kienu fuq id-dajsa involuta fl-inċident kienu pronti u qabżu l-baħar biex telgħu fuq id-dajsa ta' nies oħra li kienu fil-qrib. Kif juru l-filmati esklusivi ta' One News, Long bdiet operazzjoni biex in-nies jingħataw il-kura fejn il-membru tar Red Cross qabeż għal fuq id-dajsa biex jassisti lil dawk involuti fl-inċident. Waħda min-nisa soffriet xi ħruq f'sieqa oħra kienet taħt xokk u ma tieħdu fuq l-art u ssejħu żewġ ambulanzi b'tim mediku. Aktar tard il-pulizija kkonfermaw li dawn ma sofrew l-ebda ġrieħi gravi u għalhekk irrifjutaw li jmorru l-isptar għall-kura. Il-Crew ta' One News baqa' fuq id-dinki ta' Red Cross u segwa l-operazzjoni li skattat biex jintfew in-nirien u jitneħħa kull periklu bis-sem ta' pumpiera tal-protezzjoni ċivili u soldati bil-lanċa ta' taqsima marittima ta' Għawdex u l-lanċa ta' Transport Malta. Mument emozjonanti kienu wkoll meta sit id-dgħajsa involuta fl-inċident imbikkem ra tereq f'nofs ta' baħar u qalli meta sema l-esplużjoni għamel minn kollox biex jitfi n-nar, iżda kien kollu għal xejn. F'dan l-inċident kollox intemm wiċċ il-ġid, iżda Sam Bilem mis-soċjetà tas-Salib l-Aħmar kellu messaġġ għal dawk kollha li jmorru fuq il-baħar. Just to stay safe, really. Have fun, but please be very, very careful. The sea is very dangerous, so we will try everything we can to be there, but unfortunately we cannot be everywhere at once. But we try our best, and we have a very, very good team at Red Cross.